L-HSBC Bank Malta irrapporta qligħ qabel it-taxxa ta' 40 miljun euro. Dan fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Dan il-qligħ kien 13 miljun inqas mill-istess perjodu tas-sena 2013 iżda ogħla mit-tieni nofs tal-istess sena. Is-self lill klijenti kien viċin 3,300 miljun euro. Dan ifisser 14 miljun euro inqas meta mqabbel ma' dak tal-31 ta' Diċembru 2013. Madankollu l-bank qal li d-domanda għas-self tibqa' waħda inkoraġġanti u s-self gross ġdid lill klijenti ammonta għal 518 miljun euro, żieda ta' 44 miljun euro meta mqabbel ma' dak tal-2013. Il-total tal-assi tal-istess bank sa' 30 ta' Ġunju 2014 ammontaw għal iżjed minn 5,800 miljun euro. Dan ifisser titjib ta' 138 miljun euro meta mqabbel ma' dak tal-21 ta' Diċembru tas-sena l-oħra. Barra minn hekk, id-depożiti li saru mill-klijenti laħqu l-4,500 miljun sal-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, titjib ta' 31 miljun euro meta mqabbel mas-sena 2013. L-inizjattiva tal-istess bank bl-isem Malta Trade for Growth hija ffukata biex tgħin kumpaniji Maltin jiftħu n-negozji tagħhom għal swieq internazzjonali. Qed tikseb riżultati ġodda kif 90% tal-50 miljun euro disponibbli huma diġà kommissjonati. Il-bank qal li xejra tan-negozju hija inkoraġġanti u self fuq in-negozju qed jibda jagħti prestazzjoni b'saħħitha.